Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 29 ta' Jannar. Nilqakom għal qudiesa u Rożarju mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fis-silta tal-lum mill-Evanġelju ta' San Mark nisimgħu kif is-saltna ta' Alla hi bħaż-żerriegħa ċkejkna tal-mustarda li tikber f'siġra. Mulej, imliena bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u nissel fina x-xewqa qaddisa li ngħixu biex noġbuk u nagħtuk glorja. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rida tiegħek biex fisem ibnek l-Aziz inkattru l-emejjel tajba tagħna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra lil-Lut. Ħuti, ftakru f'dawk l-ewwel jiem, laqqas biss ilħaqtu ddawwaltu fit-tagħlim li ma ġarrabtux bis-sabar taqbida ħarxa. Lil xi wħud minnkom għamlu minnhom spettaklu bit-tajjir u ħbit quddiem kulħadd. Oħrajn minnkom kellhom jaqsmu fix-xorti ta' dawk li sabu ruhom f'dawn il-provi. Għax tassew intom ħadtu sehem fid-tbatijiet tal-priġunieri u fraħtu meta serqulkom ġidkom, għax tafu li għandkom ġid akbar li jibqa' għal dejjem. Tarmux mela il-fiduċja tagħkom għax din iġġib magħha ħlas kbir. Tassew li teħtieġu s-sabar biex tagħmlu r-rieda tal-Alla u tiksbu dak li hu wiegħed. Għax ftit ieħor, ftit ħafna u dak li għandu jiġi ma jdumx ma jiġi. Il-bniedem ġust tiegħi jgħix bil-fidi, imma min jerġa' lura jien ma nitaxxaqx bih. Iżda aħna maħniex minn dawk li jerġgħu lura biex nintilfu, aħna minn dawk li jemmnu biex insalvaw. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Assan minn wieġbu flimkien is-salvazzjoni tiegħi minn mulej. Ngħidu flimkien is-salvazzjoni tiegħi minn mulej. Afda fin-mulej u għamel it-tajjeb, għammar fl-art u tgħix moħħok mistrieħ. Qiegħed fin-mulej il-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Ngħidu flimkien is-salvazzjoni tal-ġusti minn mulej. Erħi fin-mulej it-triq tiegħek, afda fih u jagħmel hu juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek u d-dritt tiegħek bħal nofsinhar. Ngħidu flimkien is-salvazzjoni tal-ġusti minn mulej. Il-mulej isaħħaħ il-mixi tal-bniedem, iwettqu u jitaxxaq bitriqtu. Jekk jaqa' ma jmurx għal tulu fl-art għax il-mulej iżommlu idu.
Ngħidu flimkien is-salvazzjoni tal-ġusti minn Mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti minn Mulej hu l-ken tagħhom fi żmien il-għawġ. Il-Mulej jgħinhom u jeħlishom il-ħżiena, isalvhom għax fih jistkennu. Ngħidu flimkien is-salvazzjoni tal-ġusti minn Mulej. Faħrek missier sit is-sema u l-art, għax int dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla is-saltna ta' Alla hi bħal meta raġel ikun xeħed iż-żerriegħa fl-art. Rieqed jew imqajjem bil-lejl jew binahar, iż-żerriegħa tinbet u tikber bla ma jaf kif. L-art trott minnha nfisha, l-ewwel il-barma, imbagħad iż-żbula, imbagħad il-qamħ mimli fi żbula. U meta l-frott isir, malajr il-bidwi imittidu għal-minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal, ma xiex sejrin inqablu għas-saltna ta' Alla jew bliema parabbola nfissruha. Qisha iż-żerriegħa tal-mustarda, din meta tinżera fil-ħamrija iliċken fost iż-żrieħ kollha fuq l-art. Imma wara li tinżara tikber u ssir l-akbar waħda fost il-ħxejjex kollha u toħroġ frijej wisgħin hekk li l-safar tal-ajru ikunu jistgħu jistkennu għad-del tagħha. B'ħafna parabboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma kif kienu jistgħu jifhmuha huma u mingħajr xi parabbola ma kienx ikellimhom. Imma lid-dixxipli tiegħu meta kien ikun waħdu magħhom kien ifissrilhom kollox. Il-kelma tal-Mulej. Ifħir lilek Kristu. Bla ma jaf kif. Dan hu l-mod kif Ġesu jiddeskrivi dak li jiġri meta ir-raġel jitfa' żerriegħa fl-art u din tinbet u tikber, tiżviluppa bla ma jaf kif. U Ġesu juża din ix-xbieħa biex ifisser kif taħdem is-saltna ta' Alla. Hemm ħafna li jgħallem Ġesu lilna għal ħajjitna permezz ta' dawn iż-żewġ parabboli. Juri kif iż-żerriegħa hija xi ħaġa żgħira ħafna, imma għandha il-potenzjal li tikber u tiżviluppa f'xi ħaġa kbira jekk issib art tajba. U s-saltna ta' Alla hi bħal din iż-żerriegħa żgħira li hawnhekk Ġesu jsemmi ż-żerriegħa tal-mustarda hija terġa' żgħira ħafna. Iż-żerriegħa taħdem fis-skiet, fil-moħħbi, meta tindifen fil-ħamrija. Hemm l-iktar ħidma effettiva tagħha meta ma tibqax tara. Kieku ż-żerriegħa tagħmilha f'bozza u toqgħod ħares leha. Ma tilħax l-iskop tagħha bħala żerriegħa. U għalhekk il-ħidma tas-saltna ta' Alla ssir propju bħal żerriegħa illi taħdem fis-skiet fil-kwiet. U Alla li kabbar iż-żerriegħa ma tikbirx għax toqgħod tisfurza
imma iż-żerrija tkun propju fejn ma tidirx. U għalhekk Ġesu iqabbel is-Salt Natalla ma' din iż-żerrija li jfisser illi s-Salt Natalla tikber bil-ħidma li ssir fil-kwiet, fil-moħħbi, fis-skiet, min nies umli, min nies xkejkna ħafna drabi, imma hemm hi tassew ħidma effettiva li tkabbar is-Salt Natalla. Na kultant isna nimpressjonaw ruħna bl-istorbju jew b'dak li jagħmel ħoss. U ġieli nimmaġinaw li s-Sant Natalla tikber b'xi ħaġa li tolqot il-għajn, jew inkella b'xi ħaġa li tagħmel ħafna ħoss. Imma Ġesu jurina li s-Sant Natalla tikber propju dal-mod. Mingħajr daqq ta' trombi, mingħajr ħafna frattarija, imma hemm tkun qiegħda tikber is-Sant Natalla. F'moħħi jiġi l-eżempju ta' omm u missier illi jiddedikaw ruħhom għat-trobbija tajba ta' awliedhom u jagħmlu dan ġurnata wara l-oħra fil-kwiet b'ħidma ġeneruża. Anki nies li jaħdmu fix-xogħol tagħhom b'onestà, b'responsabbiltà, forsi ħadd ma jaf bihom imma qed jagħmlu dan ix-xogħol. Issa fi żmien il-pandemija kellna ħafna żgur ħafna nies li ħadmu fis-skiet, fil-kwiet, b'servizz lejn dawk li kienu fil-bżonn jew dawk li għaddejjin minn dbatija. Din hija is-Salt Natalla kif tikber u tixteret. L-istess min jagħti d-dar waħdu, pereżempju waħedha, jew mara anzjana, jew mara marida fis-sodda pereżempju, li toffri anki dak li tgħaddi minnu lill-Alla u b'dan mod dawn li jaħdmu fis-skiet, fil-kwiet, b'ġenerożità, b'ħafna mħabba, b'dan mod li tikber is-Salt Natalla. U aħna għandna nkunu grati lill-Alla li tant eżempji sbieħ li hemm illi juruna kif tikber is-Salt Natalla. Papa Franġisku għandu osservazzjoni f'waqta ħafna fuq dan il-punt jgħid iktar tagħmel ħoss siġra li taqa' minn foresta li tikber. Iktar tagħmelha siġra li taqa'. Imma l-foresta tikber permezz ta' żerrija u żerrija oħra li jaħdmu mod effettiv u tikber il-foresta u hekk tikber is-Salt Natalla. U hu li kabbar imma hija din il-ħidma li ssir b'ħafna mħabba u umiltà. U għalhekk aħna għandna jkollna din il-fiduċja falla kif għedna fis-Salm afda falla, afda fil-mulej u jagħmelu. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb. U nitolbu il-mulej illum din il-grazzja li aħna b'dal mod naħdmu ħalli tikber is-Salt Natalla, kit-talba li ngħidu fil-missierna kull darba tiġi saltnatek, tiġi billi aħna naħdmu bil-fiduċja falla illi jkabbar u li jsaħħaħ il-ħidma imma anki bil-ħidma tagħna li nagħmluha b'ħafna imħabba u b'ħafna umiltà kif urina Ġesu. Resqu s-sat tal-bit tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek. Ejna biex tkompli x-xanda li b'xarat tajba ta' mħabbtek li bnedmin kollha nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej
li aħna nkunu ħaddiema fis-saltna tiegħek bl-istess spiritu li għallimtna inti nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal Papa Franġisku biex tagħtih l-għajnuna kollha li jeħtieġ f'saħħtu u fil-qaddi tal-Ministeru tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kif ukoll għal dawk li qed jagħtuhom is-servizz biex inti tgħinhom fil-qaddi tar-responsabbiltajiet tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li qegħdin isegwu din iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa kemm f'Malta kif ukoll f'tant postijiet barra minn Malta, nitolbuk mulej biex inti tberikhom u tħarishom u tgħinhom ħalli jkunu membri ħajjin fis-saltna tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qal mulej minn id-dejk is-sakrifiċċju u tiffiru l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa bis-slim u lej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda tqaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Irfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqta ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fi semen mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs, ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem,
id-dem li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Ommalla Marija, ma' San Ġusepp mal-Apostol Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missilli tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna dubietna bħalma naffru li minuħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis-kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smattar tagħna ejna u għafmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenera l-rebeħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm.
Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naffru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Imalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma talbtana dak it-twejja talina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna tubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni missieru ta' tpatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naffru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fit-tielet missieru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikuli trid int kif fis-sema ekda fl-art. U bżon ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, id-daħannix fi tiġrib iż-deħlissa mid-deni amen. Ima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-batija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Is-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Obstan ta' kun jum għatina l-lum għafrinna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina, id-daħannix fi tiġrib iżdeħnista mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlapanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana amen.
Malik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet tal-ina li tikun bnidem bħanna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnata l-infen u ġenerew kolla wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tijak. Ikkonsidraw fil-ħamis missiru tal-batija, meta sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kun jum għatina l-lum għafrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għanina daħannix fi tiġrib iżeħnisna mid-deni. Amen. Malik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet tal-ina li tikun bnidem bħanna u Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerew kolla wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tijak. Malik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana Malik. Lilek inajtu għalli ċaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina iddaħannix fi tiġrib iżeħnisna mid-deni. Amen. Malik Marija bi grazzi mimlija mulimija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Hen għalina. Iben għandna li fdejt id-dinja. Hen għalina. Spiritu qaddis
Hen għalina. Trinita Qaddisa la wieħed. Hen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ummalla. Itlob għalina. Imqazza xibba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Ammara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Ammara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Ammara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mill l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidru bis tad-dinja. Affrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidru bis tad-dinja. Smana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidru bis tad-dinja. En għalina. Itlob għalina Qaddisa Ummalla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażinu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost siqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Infakrukom li anke fis-sitwazzjoni preżenti, il-Knisja qed tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjiedi fis-soċjetà Maltija u tgħin lil persuni vulnerabbli u familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tgħin lill-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni online fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:09. Grazzi u nsellmilkom.